Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Santa Ċeċilja, Verġni u Marthi. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Jane u Joseph Falzon. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej iqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċeċilja il-qattalb umli li qegħdin nagħmlulek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-ewwel ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien is-Sultan Antjokju kien għaddej mill-provinċja tan-naħa ta' fuq meta sama li Elimajs belt fil-Persja kienet magħrufa għall-għana, għall-fidet u d-debijiet li kellha. It-tempju li kien hemm fiha kien fih bosta ġid. Kellu tarki tad-deb, kurazzi u armi imħollijin hemm minn Alessandru bin Filippu li kien l-ewwel wieħed minn fost islaten tal-Maċedonja li saltan fuq il-Griegi. Mar għalhekk biex jara jieħux il-belt u jisrak kull ma jsib fiha. Iżda ma seħħlux għaliex in-nies tal-belt sar jafu x'kellu f'moħħu u jġildulu u waqfulu. Kellu mela jaħrab u jitlak minn hemm qalbu sewda lura lejn il-Babilonja. Fil-Persja imbagħad wasal xi ħadd għandu u qallu li l-eżerċiti li kienu daħlu far Ġuda sfaw mirbuħa. Qallu wkoll li Lisja kien min tal-ewwel li mar bil-qawwa kollha, iżda malajr raġa' lura u ħarab meta sab ruħu wiċċ imwiċċ mal-Lut. U żied jgħidlu li l-Lut ħadu saħħithom minħabba l-għodot u l-armi u l-priżi kbar li seħħilhom jaħtfu minn taħt idejn is-soldati li huma kerdu. Barra minn dan semmielu li l-idolu li hu kien tella fuq l-artar f'Ġerusalem, il-Lut ġar fuq u s-swantwarju dawruh b'ħitan għolja bħal qabel u għamlu l-istess fil-belt tiegħu ta' Bet-Sur. Is-Sultan meta ħadawn l-aħbarijiet inħasad u beda jirtod bil-biża'. Mar fis-sodda u xejn ma ħassu f'siktu bis-swiet ta' qalb li qabdu għax ma kien seħħlu t-tir ta' moħħu. Baqa' ġranet sħaħ fis-sodda għaliex nieked kbir kien jaħkmu mill-ġdid kull darba u ħaseb li kien wasal biex imut. Sejjaħ għalhekk il-ħbiebu kollha u qalilhom: in-nas ħarab minn xfar għajnejja għax qalbi sewda għall-aħħar bid-dwejjaq li għandi fuqi. Qed bejni u berruħi ara x'dieqa ġejt fija u x'baħar issa sibt ruħi fih. Jiena fis-seta tiegħi kont dejjem ferħan u kont maħbub. Iżda issa m'iniex ħlief niftakar fid-deni li għamilt f'Ġerusalem. Ġarrejt il-ħwejjeġ kollha li kellha, sew tal-fidda u sew tad-deb, għal xejn b'xejn bat noqtol lil kull min joqgħod f'art Ġuda. Kett nara li minħabba fek ġiet fuqi dil-ħsara kollha u wara kett immut mifni bis-swiet ta' qalb f'art barranija. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorial ngħidu flimkien: nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek.
infaħrek mulej b'qalbi kollha, inxandar eġubijietek kollha, nifraħ u nitenna bik, nanni lill-ismek int Alla loli flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. X'in jiġu lura l-edewwa tiegħi jitfixklu u jgħibu quddiemek, ċanfart il-ġnus u kritti l-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħaffru, fix-xibka li ħbew inqabad riġilhom, għax l-imsejken ma jintesiex għal dejjem, it-tama tal-fqajrin ma tkunx għal dejjem fiera flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Jekk jogħġobkom minkum u bil-wieqfa, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu keret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Sadduċej, dawk li jixħdu il-qawmien mill-imwiet u staqsewh: Mgħallem, Mosè ħallilna miktub, jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-almla biex inissel u liet lil ħuh. Issa jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal. It-tieni wieħed u mbagħad it-tielet f'kelma waħda s-7 li kienu ħadu l-almla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien mill-imwiet ma qed min minnhom tkun, għax is-7 jkunu żżewġuha. Weġibhom Ġesu: il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu. Imma dawk li jkun jisħoq ilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu. Għax anqas jistgħu jmutu iżjed, għaliex ikunu bħall-anġli u huma wlied Alla la darba qamu mill-imwiet. U li l-mejtin iqumu Mosè wkoll urih fir-rakkont tax-xitla tal-għollieq. Għax lill-mulej isejjaħlu Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Qabżu xi wħud mill-kittieba u qalulu: Mgħallem, sewwa qiegħed tgħid, għax xejn iżjed ma kellhom il-wiċċ jistaqsuh. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħa ngħid kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddisa tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw dawn is-siltiet sbieħ mill-ktieb tal-Makkabej. Is-silta tal-lum tippreżentanna inżul ix-xemx. F'liema sens inżul ix-xemx? Dan is-sultan Antioku kien għamel ħafna suċċessi, għamel ħafna persekuzzjonijiet fuq il-Lud, għamel ħafna rebħiet, imma mbagħad tiġi jinżul ix-xemx, jibda jbatti, jibda jitlef, u llum ġibilna il-dan is-sultan jitlef l-ewwel telfiet u jasal għall-mewt. Beda jinduna li l-poplu Ludi ma għamilx kif retu, waqqa l-istatwi li kien bena u ħassu ħajmut. U ħaġa li tiġrilna sekwej tafu x'inhi, li nkunu qegħdin noqolbu għall-mewt, nibdew niftakru il-ħażen li nkunu għamilna. U hekk ġralu dan Antioku. Beda jiftakar kemm ħsara għamel meta sera it-Tempju ta' Ġerusalemm, meta qatel daqshekk nies, meta għamel daqshekk ħsara. Beda jiftakar u qal: in-nas ħarabli minn għajnejja.
Blinkwiet, ara ftejt il-bniedem xi ġrilu. Għalhekk għandu wieħed jagħmel it-tajjeb ħalli għada pitada ma jiddispjaċihx. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum titkellem fuq suġġett attwali ħafna. Ġesu qiegħed jiddiskuti mas-Sadduċej. Is-Sadduċej kif qalilna l-Vanġelu huma nies li ma jemmnux fil-qawmi mill-imwiet. Dawn kienu s-Sadduċej ta' żmien Kristu. Naħseb illum hawn ħafna Sadduċej bħalhom li ma jemmnux fil-qawmi mill-imwiet. Speċjalment dawk li jgħixu fil-ħajja tax-xalar, dawk li jirraġunaw u jgħidu issa ngħixu għada mir-raħ. Dawn huma Sadduċej ukoll fi żmienna. Kieku kellna nneħħu l-ħajja ta' dejjem. Nistgħu nneħħu l-erbieħ tagħna mejtejn, nistgħu nneħħu l-qaddisejn, nistgħu nneħħu ħafna affarijiet mill-ħajja tagħna. Ara ftit. Imma San Pawl qalilna la Kristu qam mill-imwiet. Aħna wkoll inqumu. Ġesu lil dawn is-Sadduċej ta' żmien qed jgħidulhom isma' Alla huwa tal-ħajjejn, mhux tal-mejtejn. Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, ma spiċċax Alla, ma waqafx. Hekk il-bniedem maħluqx bija tal-Alla, maħluq għal-ħajja ta' dejjem. Illum qegħdin niċċelebraw is-Santa Ċiċilja. Din kienet tfajla nobbli Rumana li rida tikkonsagra ħajjitha lil Kristu. Tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Jingħad li dejn il-ġenituri tagħha xtaqgħu tiżżewweġ il-wiegħed Valerjano li kien pagan, ikkonvertietu, dan ikkonverta lil ħuħ u ftit wara nqabdu li kienu insara u ħadu l-martirju. Hija stess difnitu dawn ir-raġel tagħha u l-ħuwa u tispeċija ħafna tgħid l-istorja li mietu fetħa daqshekk żgħira. Imma din ġrala l-istess ħadet il-martirju qegħdin ngħidu fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. Ftit nafu fuq il-ħajja tagħha, il-ħajja tagħha hija mibnija ħafna fuq il-leġġenda. Imma żgur li nafu li fis-sena 313 diġà ġewwa Ruma fit-Trastevere, il-parti antika ta' Ruma, Trastevere, kien hemm bażilika dedikata lilha. Ara ftit kemm hija antika, 313. Daħlet ukoll fil-kanuni Roman, insemmuha fl-ewwel tal-Ewkaristika. Id-devozzjoni lejha kibret ħafna. Hija magħrufa bħala il-protettriċi tal-mużiċisti. U dan minħabba żewġ affarijiet għaliex fil-leġġenda tagħha jgħidu li kantaw fit-tieġ tagħha. U x'aktar xemma hija minħabba li fl-antifona tal-festa tagħha, antifona tal-festa tagħha antika ħafna, tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, tibda cantantibus organis, bil-kant tal-organi. Ara, l-antifona tagħha għalhekk x'aktarx hija l-protettriċi tal-mużiċisti. Intolbu l-qaddisa biex tagħtina s-saħħa fid-batijiet tagħna, fid-diffikultajiet tagħna tal-ħajja, fil-martirju ta' kuljum. U ninbitawha biex narfu naqdu il-mużika mas-sakrifiċċju tagħna. Aħna niċċelebraw illum it-tifkira ta' Santa Ċiċilja, nitolbu lil Alla nitalmu minna kif nożżu f'qalbna l-Evanġelju tal-mulej Ġesu u ma nieqfu qatt mit-talb u l-emil it-tajjeb. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tallimna l-ħtieġa tat-talb umli biex neħilsu mill-emejjel tad-dlam u nilbsu l-ħalmi tad-dawl nitolbu.
Wettaq bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li jiċċaħdu minn kull rabta mad-dinja biex bis-safa fil-faqar u fl-ubbidjenza lejl u nhar qatt ma jieqfu jitkellmu ma' Alla fit-talbhom li tagħhom nitolbu. Dawwa l-fema tal-ġenituri kollha biex jarfu jaraw il-ġmiel u s-siwi tas-sejħa li Alla jagħmel lil xi wieħed jew waħda minn uliedhom biex jimxu wara Kristu u jmorru warajh kull fejn imorru nitolbu. Sieħeb fil-glorja ta' dejjem lil qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna kollha li ħallew din il-ħajja fil-fidej li ħadu fil-magħmudija tagħhom nitolbu. Ħatkun Santa Ċeċilja ta' eżempju għalina fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex inħobbuk dejjem u fuq kollox u kull imkien nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina li nożżu it-tagħlim nisrani u naqdu il-mużika mas-sagrifiċċju ta' ħajjetna nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbu għal mużiċisti kollha, għal kompożituri, għal mużiċisti, għal kantanti biex jarfu f'Santa Ċeċilja il-qawwa u l-valuri jinsara nitolbu. Nitolbuk biex tatina xita fejjieda f'waqta ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, bl-interċessjoni ta' Santa Ċeċilja għatina l-grazzja li ngħixu ħajjitna f'din id-dinja fit-tieba u l-qdusija biex meta jasal il-waqt niksbu magħha il-premju ta' dejjem bi Kristu siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Bierek mulej uqaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih Santa Ċeċilja qelbet it-tbatijiet kollha li sofriet fil-martirju tagħha bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr.
għalli Santa Ċeċilja ħadet il-martirju għall-isqarija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tassew int Mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek Mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Jane u Joseph Falzon li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtahwa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' Santa Ċiċilja, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid jint kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarina. Mulej Ġesu Kristu bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtħajli d-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għad-tistijak. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidillejn il-mandamenti tiegħek. Tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem.
Qegħdin fix-xahar tal-Erbieħ, ix-xahar ta' Novembru, ejjew nqum bil-wieqfa u bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien. Sinjurati lill-Erbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Erbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Erbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Nitolbu. Itqalbina mqazza li għamilna mulej timla li rruħna b'dik il-qawwa li bja l-Malti tiegħek Santa Ċeċilja dietek bil-fedel ta' kollha u għelbet it-batija tal-martirju. Bi Kristus jedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju. Nofsuhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.